L-Awtorità għal bini u kostruzzjoni BCA ħarġet 20 ta' multi fl-aħħar sena kif il-fatt irċevit ukoll 20 ta' telefonati fuq il-linja 138 li ma' linja l-Gvern beda jopera numru ta' xurilu għal min ikollu l-menti relatati mal-kostruzzjoni. Dan qalu l-kap eżekuttiv tal-BCA Rodrik Bonnici fuq il-programm VUVA fuq TVM Plus. Aħna bejgħet ieħor nirċievu madwar mit-telefonata fuq perjodu ta' ġimgħa. Mit-telefonata fil-ġimgħa. Apparti minn hekk għandek l-emails ukoll li jidħlu wkoll bħala complaints. Is-Sur Bonnici qal li l-BCA titlob li l-kuntratturi fost oħrajn jaħsu s-sit ta' kostruzzjoni minħabba trab fil-waqt taċċerta li permezz ta' spezzjonijiet kulħadd iżomm mar-regoli. Fi-2024 il-BCA wetqet madwar 13,000 spezzjoni u ħarġet avviż ta' nfurzar, ħarġu madwar 700 avviż ta' nfurzar bil-penali. Fl-istess ħin għandna wkoll 1600 ordni ta' twaqqif tax-xogħol. Min-naħa l-oħra fuq il-programm Insights il-kamp eżekuttiv tal-BCA qal li f'xarejn biss bejn Jannar u frar ta' din is-sena kienu ħarġu 65 multa. Aħna min-naħa tagħna jsiru spezzjonijiet il-ħin kollu, minnhom ukoll ħarġu fl-2024 ħarġu madwar 1600 ordni ta' waqfien għax-xogħlijiet u dis-sena f'dawn l-ewwel xarejn ġifieri Jannar u frar ħarġu 300 ordni ta' twaqqif ta' li waqqafna xogħlijiet. Waqt l-istess programm Bonnici qal li kien hemm 700 talba għal servizz ta' avukati jew perit lil dawk affettwati mill-kostruzzjoni, intaqlu wkoll eventwalment is-servizz ta' perit ingħata f'267 każ jew 38% tal-każi. F'7% tal-każi intużaw is-servizzi ta' avukat u f'6% tal-każi intużaw kemm l-assistenza ta' avukat u anka tal-perit.